Diamonds in the dust, that is all we are. Some of us give up, some dream of the stars. There's a change in the wind that's blowing. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista beda l-ġurnata tal-ħadd bi żjara fil-qalba ta' San Pawl il-Baħar fejn iltaqa' ma' numru kbir ta' nies. Fost id-diversi postijiet li żar Adrian Delija mar sal-pjazza ta' Buġibba fejn iltaqgħu tkellem mad-dilettanti tal-karozzi klassiċi qabel irħiela lejn iż-żona magħrufa bħala tal-Ażżenin lejn it-Torri ta' Winjacort u l-pixxina tas-Sirens. Hemmhekk iltaqgħu wkoll ma' numru ta' ċiklisti li kienu qegħdin igawdu temp sabiħ li ħareġ il-ħadd filgħodu. Kienu bosta dawk li huma stess avviċinaw lil kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fejn qasmu l-ħsibijiet tagħhom u tkellmu dwar id-diffikultajiet tagħhom. Matul din iż-żjara f'San Pawl il-Baħar, il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mid-deputat Robert Kutajjar, il-membru Ewroparlamentari Francis Zamid Demek, is-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley u s-Sindku u l-Viċi Sindku l-ġodda ta' San Pawl il-Baħar Ann Fenech u Daniel Grima.